L-għoli tal-ħajja, l-prezzijiet għolien tal-kera u l-istaġnar fil-pagi kienu fost l-aktar fatturi illi waslu għal-faqar fost il-popolazzjoni ta' refuġjati f'Malta. Dan ħareġ minn rapport illi sar minn JRS Malta flimkien mal-Fondazzjoni Aditus illi taħares lejn il-ġlieda kontra l-faqar li qed jaffaċċjaw il-persuni li jkunu qed ifittxu l-ażil f'pajjiżna. Ir-rapport li joffri investigazzjoni dettaljata dwar l-isfidi li affaċċjaw dawn il-persuni iħares lejn l-esklużjoni soċjali speċjalment meta kkumparat mal-bqija tal-popolazzjoni Maltija. Matul konferenza tal-aħbarijiet li saret fil-kampus tal-Università l-Antika fil-Belt Valletta ġew mnedija żewġ dokumenti, wieħed dwar l-investigazzjoni u ieħor dwar l-istejjer ta' individwi li tkellmu ma' riċerkaturi. Ir-rapport miktub minn Julian Caruana u Alexia Rossi sab li minħabba nuqqas stabilità fil-lingwa Ingliża u dik Maltija u nuqqas edukazzjoni bażika u minħabba diskriminazzjoni razzjali u nuqqas f'abiltajiet relatati ma' xogħol varju, persuni li qed ifittxu l-ażil huma limitati ħafna fejn jidħol is-suq tax-xogħol. Dawn huma nies li jaslu Malta forsi mingħajr għax ħarbu mill-pajjiż tagħhom allura mingħajr il-lingwa mingħajr ċertu forsi skills li għandhom bżonn biex jaħdmu Malta u jisaw għandhom battalja uphill mal-ewwel. U għalkemm forsi ta' taħriġ qiegħed hemm b'mod li mhux daqshekk aċċessibbli u jisu m'hemmx biżżejjed ċans biex huma jakkwistaw dawn l-skills li għandhom bżonn biex huma jkunu jistgħu jgħixu b'mod indipendenti. Ir-riċerkaturi kif persuni qed ifittxu l-ażil jaffaċċjaw faqar u esklużjoni soċjali mill-mument li jibdew il-ħajja tagħhom f'Malta, kif spjegalna Julian Caruana. Hemm il-fatt li huma ristretti għal ftit jobs, best case scenario forsi kollhom xogħol fl-industrija tal-catering u tal-construction li jkun minimum wage, kif ukoll sfortunatament ħafna xogħol illegali li ħallas inqas minn hekk. Hemm il-fatt li l-ispejjeż f'pajjiżna u l-cost of living tiela, jiġifieri l-kera telat ħafna dal-aħħar snin u allura minn anke min qed jaqla minimum wage huwa diffiċli ħafna jekk m'għandux is-support network tal-familja tiegħu li jkopri dawn l-ispejjeż bażiċi. Wara li sar dan l-istudju JRS Malta u l-Fondazzjoni Aditus qed jisqu biex il-Gvern jirrevedi regolamenti li ma jippermettux refuġjati milli jkollhom impjieg f'pożizzjonijiet pubbliċi sabiex iwassal messaġġ li l-Gvern jafda lir refuġjati biex ikunu parti mis-sistema ta' pajjiżna. Huma qed jappellaw lill-Gvern biex jindirizza r-razziżmu b'mod aktar konkret. Dan hekk kif mill-intervisti li saru joħroġ ċar li hemm il-mentalità li refuġjat ma jistax jassigura xogħol fiss b'kundizzjonijiet tajbin. JRS Malta u l-Fondazzjoni Aditus jisqu li l-Gvern għandu jagħti dritt tal-vot u l-possibilità li r-refuġjati jkontestaw elezzjoni ġenerali. Wara aktar minn 20 sena jgħixu f'pajjiż li joffrilhom l-ażil u l-protezzjoni wasal iż-żmien biex il-Gvern jilqa' b'mod komplet l-integrazzjoni ta' persuni refuġjati. Dan sabiex ir-refuġjati ma jibqgħux is-suġġett politiku imma jsiru huma wkoll entità li għandha sehem fil-politika Maltija.